Carmenu Bonavija ħabrek fir-riċerka dwar bosta aspetti, fosthom dwar Michel Anton Vassalli. F'din ir-rokna niltaqgħu ma' Patri Silvestru, ħu Carmenu, sabiex jarrafna dwar din ir-riċerka. Carmenu twieled fl-1929, il-familja tagħna kienu joqogħdu ħaż-Żabbar. U huwa t-tieni li baqa' ħaj fost l-aħwa. Però minn George il-kbir li kien 9 snin ikbar minnu tgħallem ħafna. Għaliex meta Carmenu beda jikber, George kien ġa ġuvenot il-Liceo, dik il-ħabta ma kienx komuni ħafna li tfal studenti mo speċjali mill-irħula kienu jmorru il-ICU għax il-numru kien ristret ħafna, però kienu George kien irnexxielu u mill-ewwel kien der mitħla tal-Malti u ta' dak kollu li kellu x'jaqsam mal-lingwa Maltija. Beda jikteb dwar Vassalli għaluq il-200 sena mit-twelid tiegħu fl-1964 fil-ġurnal Il-Ħaddiem. Imbagħad kompla bil-mod jidħol iktar fil-fond dwar aspetti differenti, storiċi, lingwistiċi mill-parti storika. Carmenu l-lingwistika ma kienx profond fija, kellu biżżejjed biex ikun jista' japprezza dokumenti oriġinali ta' Vassalli, il-pubblikazzjonijiet tiegħu, eċetera. U Vassalli beda imbagħad xi sejbiet importanti li huwa sab li fosthom ta' min isemmi almenu 3 l-iktar importanti. L-ewwel waħda hija kif nafu Vassalli tilef il-manoskritti u l-kodba kollha li kien ġab minn Ruma meta ħarqulu il-librerija fi Triq Mamol, kodba kienu storjati jew miżmumin tajjeb għand żewġ sijiet tiegħu u allura meta il-Maltin qamu kontra il-Franċiżi, il-ħtieġa ta' l-iskrataġġ u l-balal naturalment l-iskrataġġ b'karta apposta ħoxna, dawn il-battaljuni Maltin kienu qegħdin iduru għal kull fejn kien hemm il-karti ħoxnin, l-atti notarili, anti-notara, l-arkivji parrokjali u b'nadijiet oħra. 20 sena wara, fi żmien il-Gvernatur Hastings kienu għadhom sejrin isiru it-talbiet biex jitħallsu il-ħsarat li kienu saru fil-qawmin tal-Maltin kontra l-Franċiżi. L-Ingliżi bdew iroddu lura xi ħlasijiet lil dawk li kienu sofrew. U Vassalli profitta ruħu għamel it-talba tiegħu li ma kienux jafu biha ġifieri l-istudjużi f'dik il-parti tal-arkivju kienu għadhom ma daħlux u Carmenu kien irnexxielu jsiba. U minna dik il-lista mit-talba bil-lista li jagħmel tal-kodba hekk irnexxielu jsibu l-lista tal-manoskritti li Vassalli kellu li kienu tant tal-qalbu u li kienu kollox għalih. It-tieni ħaġa kienet, it-tieni skoperta ta' Carmenu kienet il-ħidmiet kummerċjali ta' Vassalli. Forsi wieħed jistaqsi ma x'għandhom x'jaqsmu l-ħidmiet kummerċjali ma' studjus u ma' professur it-tip ta' Vassalli. Għandhom x'jaqsmu ħafna għaliex minna dik ġie infassal l-għajnuna li Vassalli seta' kellu biex jippubblika jkompli jistudja fis-snin li huwa dam Ruma. U hawnhekk għandna interessanti ħafna it-tielet skoperta fejn kien jgħix Vassalli Ruma. U billi Vassalli kellu kwistjoni ma' daw li kienu jibatulu il-qoton biex ibiegħu lejn Franza mo speċjali u partijiet oħra tal-Ewropa, allura hemmhekk ta' l-indirizz lil min kien irid jikkorrispondi miegħu fuq din
l-aspett ta' negozju fil-ħajja tiegħu għand l-avukat Giuseppe Paċ fil-Palazzo Spinelli ġewwa Pjazza Venezia. U allura hemmhekk għandna l-indirizz eżatt fejn kien jgħix. B'hekk imbagħad Karmenu kompla daħal iktar fil-fond biex jara min kien dan l-avukat Paċ. U kien ġie eżiljat minn Malta, dan kien tista' tgħid favur il-rivoluzzjoni Franċiża u l-idejat tagħha, u allura kien ħabib ukoll ta' Vassalli b'xi idejat li seta' kellhom jaqblu. U hawnhekk Karmenu skopra eżatt min kien dan l-avukat ħabib ta' Vassalli u rnexxielu jippubblika il-biografija tiegħu għall-ewwel darba. Imbagħad Karmenu kompla bil-wirjiet, speċjalment wirjiet dokumentarji, u din kien għal-qalbu ħafna. Jien ħdimt kemm miegħu, għallimni ħafna kif jaħdem, imma kien irnexxielu jwaqqaf wirja dokumentarja kemm fil-Biblioteka Nazzjonali u kemm fl-Università. U tal-Biblioteka kienet mżejna b'diversi dokumenti oriġinali li qatt ma kienu deru, li kienu jew għand kollezzjonisti privati, anka xi manoskritti u xi affarijiet oħrajn, insomma. U allura daw il-wirjiet ġibdu l-attenzjoni ta' ħafna biex kemm ma' speċjali qed nitkellmu fuq Vassalli, il-ħajja ta' Vassalli ma tkunx biss għax jingħad, għax hekk u għax mhux hekk, imma imsaħħin b'dokumenti ta' kollox. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.